Ir-raġel ta' Daphne Caruana Galizia, l-avukat Peter Caruana Galizia, qal fil-qorti li l-Ministru Chris Cardona għandu jwaqqa' libelli fil-konfront ta' martu. Dan għaliex fil-fema tiegħu hija rkaża li għadhom għaddejjin dawn il-libelli kontra martu u għalhekk għandhom jitwaqqgħu. Dr. Caruana Galizia għal dan il-ħamis filgħodu meta l-Ministru Chris Cardona u l-avukat Joseph Gerada li semma fl-allegazzjonijiet bdew iresqu l-provi fil-kawżi ta' libell li fetħu fil-konfront tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Bl-ewwel xut ikun l-istess Peter Caruana Galizia. Meta fil-qorti mistoqsi biex jerfa' r-responsabilità u jagħmel tiegħu dak li kitbet martu fil-konfront tal-Ministru Chris Cardona u l-avukat Gerada, Peter Caruana Galizia der skomdu għall-aħħar. Fil-fatt huwa enfasizza li lanqas biss jiftakarx kitbet martu u huwa u t-tfal tiegħu assumew l-atti bħala l-werrieta tagħha bl-istess mod li jirtu id-daru l-assi tagħha. Il-kawża spiċċat differita għaliex waqt li l-avukat difensur Paolo Lija beda jagħmel il-mistoqsijiet lil Caruana Galizia tal-aħħar qajjem il-punt li qabel jitkomplew il-proċeduri aħjar tittieħed deċiżjoni dwar jekk il-kawżi u x'ser jitwaqqgħu. Qal li hija rkaża li l-proċeduri legali mill-Ministru Cardona u l-avukat Gerada għadhom għaddejjin. Għal din is-seduta spikka nuqqas ta' tfal ta' Daphne Caruana Galizia li qed iqisu lil Ministru Chris Cardona bħala suspettat bil-qtil ta' ommhom. Al kontrarju ta' missierhom, it-tfal ta' Caruana Galizia qalu li jridu li dawn il-proċeduri jitkomplew. Intant, il-ħamis filgħodu komplit tinstama l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' 3 akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu flimkien mal-aħwa George u Alfred De Giorgio, magħrufa bħala ċ-Ċiniż u l-Fulu, reġgħu deru kalmi għall-aħħar quddiem il-Maġistrat Claire Stafford Zammit. Fil-qorti ntqal kif fis-seduta li jmiss ser jibdew jiġdu l-esperti barranin li jgħenu fl-investigazzjonijiet sabiex il-pulizija waslet għat-3 akkużati. Intlaħaq ukoll qbil bejn il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Kitarno u d-diviża sabiex il-qorti taħta lill-espert tagħha is-Sur Kit Kutajar sabiex jipprova jeleva l-filmati tal-operazzjoni mill-addasa tal-Forzi Armati ta' Malta taħt il-baħar fil-Menqa minn SD card li għal xi raġuni spiċċat corrupted. Il-kriminologu il-professur Xavier Formosa li tqabbad mill-inkjesta sabiex janalizza l-ġeografija taż-żona fejn seħħ id-delitt qal li bena x-xena tad-delitt fil-bidnija b'mod diġitali 3D li kienet tinkludi wkoll il-karozza li kienet qed issuq Caruana Galizia. Il-professur Formosa spjega li din ix-xena saret blużu tal-laser b'sistema li jgħidula Spatial Analysis l-għada tad-delitt. Fil-qorti l-uffiċjal tat-taqsima tal-esplussivi tal-Armata Alex Smith xed li waqt it-tfittxijiet instabu bosta loqom tas-sigaretti quddiem ir-residenza ta' Caruana Galizia.